Il-maġġoranza l-każijiet ta' diskriminazzjoni f'pajjiżna jseħħu fuq il-postijiet tax-xogħol. Il-Kummissjoni Nazzjonali għal Promozzjoni tal-Ugwaljanza, l-NCPE, tinvestiga ir-rapporti ta' diskriminazzjoni. Fir-rapport annwali tal-Kummissjoni ħareġ kif is-sena li għaddiet saru 24 ilment li 13 minnhom saru minħabba l-ġeneru, 10 minnhom saru min-nisa u 3 l-oħra mill-irġiel. Kien hemm ilment minn mara dwar fastidju sesswali, waqt li 5 ilmenti oħra kienu dwar il-bażi ta' razza. Dwar dan tkellimna mal-Kummissarju tal-Kummissjoni Nazzjonali għal Promozzjoni tal-Ugwaljanza, Rini Lajfira. Dawn huma każijiet li aħna niltaqgħu magħhom nippruvaw noħorġu l-opinjoni tagħna xi daqqiet ikollhom raġun u xi daqqiet ma jkollhomx, però meta jkun hemm raġun partikolarment aħna wkoll immurru għand min hu nkarigat u niġbdu l-attenzjoni biex jittieħed azzjoni. Hija spjegat kif wieħed jiftaħ rapport billi jimla formula online ħalli il-Kummissjoni tifhem il-każ u r-rapport jintbagħat lil persuna jew il-kumpanija fejn allegatament ikun seħħ il-każ. Nisimgħu in-naħa tagħha kikun hemm xi witnesses xi xhieda allura naraw kikun bżonn xi dokumentazzjoni nitolbuha wkoll għax bil-liġi suppost jingħataw x'ismu u nisimgħu lil kulħadd u mbagħad nistudjaw il-każ u noħorġu opinjoni. F'dan ir-rapport ħareġ ukoll ir-rata ta' Malta fl-indiċi dwar l-ugwaljanza bejn is-sessi hija ta' 65% li tfisser 3% inqas mill-medja tal-Unjoni Ewropea minkejja li kien hemm titjib ta' aktar minn 10% fl-aħħar 10 snin.